Il-ġimgħa l-oħra, Pastor Jeff beda il-ktib tal-Lut, ktib sabiħ ħafna, kultant daqsxejn diffiċli forsi, speċjalment ma tkunx taf ċertu affarijiet dwar it-Testament l-Antik, imma huwa ktib importanti mhux biss għal minnu miktub, ġifieri għall-Lut, imma importanti għalina illum ukoll. U nixtieq nibda mhux billi naqra mill-ktib tal-Lut, imma billi naqra minn Mattew kapitlu 17. Okay, kankom il-Bibles, follow jaw miegħi Mattew kapitlu 17, ħanaqra mill-ewwel ħad indunaw x'inhi, xi ħaġa li kemm il-darba smajna fuqha, madwar Ġesu. Mattew kapitlu 17, vers 1 sa 8. U wara 6 ijiem, Ġesu ħamijaw il-Pietru u l-Ġagbu u l-ħoħ Ġwanni u tellaħħom fuq muntanja għolja weħidhom u tbiddel qudiemhom u widda wiċċu bħax-xemx u l-biesu saru bojot bħad-dawl. U wara hemm derulhom Mosè u Elija jitkellmu miegħu. Imbagħad wieġeb Pietru qal lil Ġesu: Mulej, tajjeb għalina li nkunu hawn, jekk trid ħanamlu 3 rajjex, wieħed għalik, wieħed għal Mosè u wieħed għal Elija. Issa min forsi ma jindunax il-kelma rajjex hawnhekk, hija wkoll il-kelma tabernaklu, okay? Meta kienu jagħmlu tabernaklu tfisser tinda li tmexxija minn naħa l-oħra, ma jintużaw kliem differenti. Fil-waqt li kien għadu jitkellem, ara sħaba tiddi għattietom u ara ġi leħem mis-sema li qal dan hu ibni l-Ażiż li bih nitaxxaq, issimgħu lilu. U malli semgħu dan, id-dixxipli waqgħu għal wiċċhom u beżgħu wisq. U Ġesu ressaqu misshom u qal qumu u la tibżgħux. U meta refgħu għajnejhom maraw il-ħlat ħlief il-Ġesu waħdu. Tgħiduli x'għandha x'taqsam ma' il-Lut. Ħanejdilkom x'għandha x'taqsam. Jekk issa mmorru f'Lut kapitlu 1, l-ewwel vers jgħid hekk. Lut kapitlu 1. Alla li bosta drabi b'ħafna manjieri kellem fl-modi lil missirijietna bil-profeti. Mela ħasbu daqsxejn. Għandna lill-Alla li qed ikellem lill-poplu. Tgħidilna li kellimhom bosta manjieri, nafu li darba anke tkellem u uża ħmara, u kellimhom permezz tal-profeti. Issa, il-Lut dan li jafu, il-Lut jafu li Alla jitkellem permezz tal-profeti. Il-Lut kellhom f'moħħhom li Elija huwa ħanajdu hekk il-pionier tal-profeti u Mosè il-pionier tal-liġi. Kważi il-Testament l-Antik kollu. Mela Ġesu ħal id-dixxipli tiegħu fuq muntanja. Tbiddel ġew Mosè u Elija miegħu. Id-dixxipli Pietru li dejjem kien ikun l-ewwel wieħed biex jaqbes jgħid jew jagħmel xi ħaġa, qallu ejja nagħmlilkom tabernaklu kull wieħed. X'għamel hemmhekk Pietru? X'kien l-iżball li għamel Pietru hemmhekk? L-iżball li poġġa lil Ġesu fl-istess livell ta' Mosè u Elija. Mhux veru? Aħna ma nindunawx. Imma dak kien żball. Ma missux poġġa lil Ġesu fl-istess livell ta' Mosè u Elija. Issa, meta kien hemm Mosè u Elija, qed naraw il-mezzi ta' kif Alla tkellem permezz ta' Mosè u l-liġi, permezz ta' Elija u l-profeti. Mela, ovvjament, it-tabernakli il-rejjex ma sarux. Ġesu ma ħallihx jew inkella anzi Alla ma ħallihx għax fil-waqt li kien għadu jitkellem sħaba tiddi għattietom u wara ġie leħem mis-sħab. Ġifieri immaġinaw ix-xena qed jaraw lil Ġesu lil Mosè u lil Elija, ma nafx, naf forsi jiddu bid-dawl qudiemhom u dar tipoġġihom ġo tabernaklu u f'daqqa waħda jisma' leħen jgħajjat mis-sema. Jgħidlu dan hu ibni l-Ażiż. Bih nitaxxaq
Għajdu għilix, għallu iżjed. Ejsa, min jiftakar, għadni kem rajta. Għat min jiftakar, isimaw lilu. Mela għannu taw daqxejn xinu jiġri fit-ċirkostanzi li għanna unek. Għanna Mose, Elija, il-liġi u l-profeti ġesu maħħom u f'daqqa wahda leħem mis-sema jgħid dan u ibni l-aziz isimaw lilu. Isimaw lilu. Umbat kif tkompli? U malli semaw dan, id-disċipli waqaw għal wiċċhom u beżaw wisq. Ovvjament jista' jkun li irrealizzaw li għamlu żball. Irrealizzaw li poġġew lil Mose u l-Elija fl-istess livell ta' Ġesu. Imma għalina li qed naraw għallum u qed naqraw il-Lut fejn jgħidilna tkellem bosta manjieri, imma fl-aħħar ta' żminijiet issa kellimna permezz ta' min? Ta' Ġesu, ta' Ibnu. Din il-transfigurazzjoni edha turina li l-Alla jippunta lejn Ġesu u mhux lejn il-liġi u il-profeti. Ġesu. Issa l-ktib tal-Lut kollu qiegħed miktub biex juri lil-Lut li jisma' dak l-affarijiet li kontu tagħmlu ma kienux ħsiena imma kienu stampa, mappa biex iwaslukom għand Ġesu. U xejn iżjed u xejn inqas minn daqshekk. Isimgħu lilu. Naqraw issa Lut kapitlu 1, naqraw l-ewwel 3 frus. U Alla li bosta drabi u b'ħafna manjieri kellem fl-modi lil missirijietna bil-profeti, f'dawn l-aħħar jiem kellimna bibnu. Li jagħmlu werriet tal-ħwejjeġ kollha u li bieħu koll għamel id-dinjiet. U li hu id-dija tal-glorja tiegħu u x-xbija perfetta tal-persuna tiegħu. U li jżomm il-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu. U wara li bih innifsu naddaf dnubietna għad bil-qiegħda fuq il-lemin tal-majestà fl-ola ta' smawiet. Mela naħseb jekk nistgħu naraw xi ħaġa hawnhekk nirrealizzaw li Ġesu qiegħed fuq kulħadd. Bl-Ingliż hemm kelma preeminent. Preeminent, forsi ma tantx hija xi kelma bl-Ingliż nużaw ħafna, ma kull ma tfisser huwa xi ħadd li huwa fuq kulħadd. U Ġesu, appuntu, huwa persuna li hija fuq kulħadd. U l-ktib tal-Lut dan ħemilha ċara. Tajduli imma għalfej kien hemm bżonn li jinkiteb il-ktib tal-Lut. Kien hemm bżonn li jinkiteb għax il-Lut kienu qed jistennew Messija. Issa dan il-Messija jew kienu qed jistennew Kristu. Mela dan il-Messija, dan il-Kristu li kienu qed jistennew kellhom ċertu idejat u rriduh ikun hekk u hekk. Jew fehmu li Kristu ħajkun hekk u hekk. Imma Ġesu jew Kristu ma kienx bħalma ħasbu huma. Meta ġi Ġesu ma għarfuhx, ma ndunawx. Se titfixklux hawnhekk, noqogħdu attenti. Jiena kemm il-darba provajt anke fin-notes jiena hawn nikteb noqgħod attent. Għax aħna ngħidu Ġesu Kristu. Kristu mhux kuljomu, ma Ġesu il-Kristu. Ġesu il-Messija. Mela meta jiena tinħares, ma rridx nitkellem mill-ktib tal-Lut dwar Kristu, biex ma tifmunix li qed nitkellem dwar il-Messija, rridkom tifmuni. U jekk nitfixkel, oqgħodu attenti, qed nitkellem fuq Ġesu, ġi min kitab il-ktib tal-Lut, li ħafna jaħsbu li huwa Pawlu l-Apostlu. Qed jitkellem fuq Ġesu li huwa il-Kristu. U barra minn hekk qed jurihom li dan il-Kristu huwa il-fuq minn kulħadd. M'hawnx bniedem ieħor bħalu. Huwa l-fuq mill-profeti kollha. Huwa l-fuq mill-qassisin kollha. Huwa l-fuq mill-anġli kollha. Huwa s-sultan ta' Slaten. Huwa l-mulej tal-mulejjiet. Lord of Lords. Ġifieri m'hawnx bħalu. U il-kittib qed jgħidan lil min? Lil-Lut. Għalfejn? Għax il-Lut kienu mdorrijin fis-sistema tat-Testament l-Antik, il-Ġentik li ma tantx sabuha bi kbira.
Imma l-Lut ma setawx jaċċettaw lil Ġesu bħala il-Messija tagħhom. Kemm il-darba smajtuna ngħidu, kultant imnalla kien hemm il-Korintin, għax bis-saħħa tal-Korintin kienu jagħmlu ħafna żbalji u aħna tallimna kif nagħmlu u ma nagħmlux ċertu affarijiet bis-saħħa tagħhom. Ingħidilkom imnalla kien hemm il-Lut li tfixklu u bdew jippruvaw jibqgħu iżommu it-Testament l-Antik għax bis-saħħa hekk għandna il-ktieb tal-Lut. Għandi mhux poeżija, imma xi ħaġa li nixtieq nipprova intikom ftit mill-ġist tagħha. Misti translate jgħidha qabel imma insomma. Aħna nafu li Ġesu ġie u il-familja tiegħu ma kinitx importanti u influenzali. Fil-tfulija tiegħu marru slatin jarawh. Meta kien għadu żagħżugħ anka ħawwat jew amazed il-dawk li kienu għalliema. Meta kien raġel ikkontrolla in-natura, mexa fuq l-ilma, waqqaf l-irjaħijat, waqqaf il-maltemp, fejjaq il-ħafna u ħafna nies mingħajr mediċina. Qatt ma ħlas għas-servizzi tiegħu, qatt ma kiteb ktieb, imma għaw libreriji sħaħ miktubin fuqu. Qatt ma kiteb song, imma għaw ma nafx għawx miljuni, imma ħafna songs miktubin fuqu u għalih. Qatt ma għamel kulleġġi, imma kemm il-skola u kemm il-seminarju għaw li huma għalih. Qatt ma kellu studenti, imma kemm hawn studenti bħalissa jistudjaw bħalu. Qatt ma prattika il-mediċina, imma kapaċi jfejjaq saħansitra qalb maqsuma. Ġesu Kristu huwa stilla li ħalaq l-istilel kollha. Huwa blata li ħalaq il-blat kollu. Huwa il-jun u naġa fl-istess ħin. Herodi ma setax joqtlu. Satana ma setax jitħaq bih. Il-mewt ma setax toqtlu, il-qabar ma setax iżommu. Dan huwa il-Kristu tagħna. Kristu li huwa fuq kulħadd. U it-tema ta' din l-epistola. Dak huwa Kristu tagħna. Ġifieri meta Pawlu jew l-kittib, skużawni, nafu li ma nafx Jeff spjegaħilkomx, imma l-ittra tal-Lut ma nafux min kitibha. Ħafna jaħsbu li kitibha Pawlu. Allura kultant ħanqod nitfixkel. Kont ngħid Pawlu, daqqa ngħid il-kittib. Aħfruli meta nagħmel hekk. Imma il-kittib tal-Lut dak li qiegħed jgħid lill-Lut, qed jgħidilhom dak li ħsibtu intom fuq il-Messija huwa ħażin. Dan huwa il-Messija tagħna. Rid jgħidilhom u ħajispjegaħilhom tul il-13 kapitlu tal-Lut li it-Testament l-Antik kien preparazzjoni u t-Testament il-ġdid issa huwa preżentazzjoni. Tifhmuni? Mela t-Testament l-Antik preparana għal Ġesu li kellu jiġi u li kellu jkun il-Kristu u t-Testament il-ġdid jippreżentah lill-kumplament tad-dinja. It-Testament l-Antik meta Alla tkellem Isu qatt ma qal l-istorja kollha, qala bil-biċċiet. Ma fit-Testament il-ġdid għandna lil Kristu li ħal ġisem u tagħna l-istorja kollha ta' Alla permezz tiegħu u l-apostli li kellu. Testament l-Antik jurina li ħajkun hemm xi ħaġa qed jirrivela. Il-Testament il-ġdid f'Ġesu Kristu għandna it-twettiq ta' dik ir-revelazzjoni. Ġesu nnifsu x'qal, jien ma ġejtx biex neqret, ma ġejtx biex neqret il-liġi, imma ġejt biex inwettaqa. Fl-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 1, vers 10, Pietru qal li l-profeti tat-Testament l-Antik kitbu, imma ma femux. U tajt kif, daw kienu profeti. Iġveri Alla użom biex kitbu t-Testament l-Antik
U ma femux. U għalhekk il-lut ta' żmien Ġesu ma femux laqqas. Għax ma kinux jafu id-dettalji kollha. Allora ma setawx jifmu, bekk spiċċaw tfixklu. Aħna nafu li hawn ħafna reliġjonijiet. Imma jien ngħidu hawn 3 tipi biex nżommu d-dinja f'3 terzi. Hawn min jemmen falla wieħed. Taqblu miegħi? Ġifieri aħna, il-Kristjani, il-Lut, il-Musulmani, hawn min jemmen falla wieħed. Ġifieri wieħed u ieħor terz tal-popolazzjoni. Hawn min jemmen f'ħafna Allat u hawn min ma jemmen fl-ebda Alla. Għandek 3. Ħafna jippruvaw jgħidu, isma' jiena ma nħobb iweġġa' l-ħadd. Jiena ma rridx noqgħod ngħid Ġesu huwa l-unika triq, imma għalija kull triq twassal għall-ġenna. Issa meta qed tajt hekk inti qed taħseb li inti qed tinkludi lil kulħadd, mentri m'intix. Jekk tħarsu lejhom dawk it-tlieta li għadd, kull wieħed minnhom jgħid li t-2/3 l-oħra huma ħżiena. Aħna li nemmnu falla wieħed, dawk li ma jemmnux falla, dawk li jemmnu f'ħafna Allat huma żbaljati. Dawk li jgħidu kull triq twassal għall-ġenna ma jaqblux ma dawk li ma jemmnux falla jew umana. Dawk li ma jemmnux falla jinnaf biex ma jweġġaw il-ħadd u ma jżommu ma' ħadd ma jaqblux ma' tnejn l-oħra. Ġifieri mela taraw għad fid-dinja ma tista' tkun ħan inkludi lil kulħadd. Għalhekk importanti li aħna nħarsu lejn Ġesu u ngħiduha kif inhi. L-ittra tal-Lut sa turina li Ġesu huwa l-uniku triq, m'hawnx triq oħra ħliefu biex tmur għand il-Missier. Huwa l-uniku Assis li jista' jaqdina, huwa l-uniku profeta li jista' jtina l-messaġġ kollu. Huwa l-unika sultan li jista' imexxina. Huwa l-uniku sagrifiċċju li nistgħu nagħmlu biex nubietna jinħafru. Immaġinaw daqsxejn. Kieku għadna fi żmien tat-Testament l-Antik. Meta qed nintaqgħu, kif qed nintaqgħu dalgħodu, flok nintaqgħu biex infaħru lill-ismu, nintaqgħu bil-biża' biex naraw dnubietna u x'sejaħfirhomna. Noqogħdu nħarsu lejn il-qassis il-kbir, jilbes, jidħol fil-post l-aktar qaddis. L-ewwel nistennew jagħmel sagrifiċċju għal dnubietu, u mbagħad jidħol, u mbagħad nistennew joħroġ. Għax jekk ma joħroġ, ma jkollniex min jagħmlilna sagrifiċċju għal dnubietna. U mbagħad meta joħroġ ngħidu ejja ħareġ u jagħmel is-sagrifiċċju għalina. Dan kien proċess li wieħed tkun hemmhekk iżomm min-naġa, oqgħod kwieta. Dikka miskina tibda tgħidlek ħajoqtluni. Dak kien il-proċess, illum nistgħu ninġabru hawn. Infaħru lill-ismu. Għalfejn? Għax nafu li s-sagrifiċċju tiegħu huwa aċċettat. Nafu li s-sagrifiċċju għamlu, demmu xerdu. Ħanidilkom ħaġa oħra. Fit-tabernaklu ma kienx hemm siġġu fejn ipoġġi l-qassis għalfejn. Għax ma setax ipoġġi rid jimur minn ħaġa l-oħra kif il-esti joħroġ barra. Ma kellux fejn ipoġġi u meta joħroġ barra x'kien joħroġ jagħmel? Iktar xogħol joqtol l-annimali għan-nies biex jagħmilhom is-sagrifiċċji. Mela, araw id-differenza f'Ġesu. Ġesu daħal fit-tabernaklu jgħidilna. Offra sagrifiċċju. U sagrifiċċju li offra x'inhu? Barri, naġa, moża? Le, offra lilu nnifsu. Il-qassis u s-sagrifiċċju fl-istess ħin. Imma mbagħad xi jgħidlek l-Iskrittura fil-Lut stess, issa narawha iktar il-qudiem. Jgħidlek dan offra sagrifiċċju wieħed għal dnubietna u mbagħad x'għamel? Ħareġ ikompli jagħmel is-sagrifiċċji? Jgħidlek u mbagħad mar bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin tal-Missier. Kontrarju għal dak li l-Lut kienu jemmnu. Daw għalihom kienet sagrifiċċju wara sagrifiċċju wara sagrifiċċju wara sagrifiċċju. Issa f'daqqa waħda l-kittibet jgħidilhom, isma' dak li kontu tagħmlu intom kienet jippreparana għal meta jiġi l-Kristu. Il-Kristu li intom kontu taħsbu ħajkun xi ġellied u ħajjaħlisna f'din id-dinja. Ġi biex jeħlisna minn dnubietna. Daħal fit-tabernaklu, mhux it-tabernaklu ta' din l-art, daħal fit-tabernaklu tas-sema.
daħal b'demmu stess, daħal bħala sakrifiċċju. U meta għamel dak is-sakrifiċċju darba dejjem poġġa bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin. Kemm hawn min jgħid Ġesu huwa għallim tajjeb, Ġesu huwa politikan tajjeb, Ġesu huwa bniedem ta' livell għoli. Ġesu huwa Alla żgħir. Ġesu huwa profeta. Kemm hawn min jgħidu affarijiet, jiena ngħidilkom le. Ġesu huwa ħafna aktar minn hekk. Ġesu mhuwiex għallim tajjeb, mhuwiex profeta tajjeb, mhuwiex qassis tajjeb, mhuwiex imma huwa kollox u fuq kollox. Huwa liben Alla, huwa Alla u s-Salvatur tagħna. Issa, meta aħna nippruvaw naħsbu daqsxejn fuq dawn l-imsiken Lut li raw lil Ġesu, ma ntuhomx tort li jitfixklu. Daw, speċi kienu mdorrijin, ħarsu lejn Ġehovah ħanajdu hekk. U ma ħadd ħlif bħalu. Kienu mdorrijin jiġu il-profeti u jgħidulhom il-kelma t'Alla. Kienu mdorrijin li jkollhom xi rabbi li jgħidulu kemm hu bravu da, kemm jaf jistudja l-Iskrittura. Kienu mdorrijin, nies bħal daw. Kienu mdorrijin li kultant jaraw il xi ħadd tifejja wkoll. Aħna ngħidu kif inhi, fl-istorja ta' Lut kien hemm ħafna minn fejja Elija qajjem li xi ħadd mill-mewt ukoll. Ġifieri kienu mdorrijin dawn l-affarijiet. Għalihom meta raw lil Ġesu ma raw xi ħaġa ta' barra minn hawn, speċi l-għada, qatt ma kien hawn bħalek fid-dinja, ma rawhomx dal-affarijiet, għalhekk kellu bżonn jikteb u jurihom li dak li rajtu kien il-qoxra ta' barra. Ġesu huwa bil-wisq ħafna aktar minn hekk, il-Lut, l-ittra tal-Lut tajt lil min lill-anġli. Għalhekk, ġifieri aqwa mill-anġli, ġifieri jurihom li anke Ġesu bħala bniedem kien l-aqwa bniedem li qatt eżista. Ġwann il-Battista laqqas jistħoq li nħollu il-qor. Qed jitkellem bħala bniedem, bħala bniedem. Bħala bniedem kien wieħed mill-akbar bnedmin li qatt eżistew. Imma Lut bħalma tngħidilkom hu tfixklu. Tant tfixklu li Pawlu kellu jikteb ukoll lil Galatin, tgħidu li ma Galatin ma kinux Lut, imma ejja morru fl-ittra tal-Galatin, għax importanti li nifhmu għalfejn inkiteb il-ktib tal-Lut. Għax jekk ma nifhmux għalfejn inkiteb il-ktib tal-Lut, aħna naqrawh nafu nitfixklu. Imma l-ktib tal-Lut inkiteb appuntu għax il-poplu Ludi, reliġjon Ludija, kienet qiegħda titfixkel wara li semat u rat lil Ġesu. Imma raw Pawlu fil-Galatin. Ħanaqra porzjon mhux ħażin għax importanti li nisimgħu il-kliem ta' Pawlu. Mela Pawlu qed jitkellem, qed jikteb lil Galatin u qallhom fit-tieni kapitlu, vers 1. Imbagħad 14-il sena wara irġajt tlajt Ġerusalem ma' Barnaba u ħadd ukoll miegħi il-Titus. Jiġifieri 14-il sena wara, jiġifieri jurina li Pawlu issa salva għamel 3 snin fid-deżert, tallem ma' Kristu, tallem ħafna, ġifieri issa stabbilit. Vers 2. U tlajt privelazzjoni u fissirtilhom l-Evanġelju li nxandar fost il-Ġentili. Imma bejnietna lil dawk li kienu l-aktar magħrufa biex b'xi mod ma niġrix jew inkun ġrejt għal xejn. Ġifieri rid jgħid kellimt lil dawk li kienu l-aktar magħrufa biex nispjegalhom. Biex għax hekk jitfixklu dawk li huma il-kbar ħajfixklu li kulħadd. Biex intikom eżempju, jekk nitfixklu jiena Jeff u Earl, ħanfixklu lilkom ukoll. Jalla le, u jalla żommunna, u jalla tkunu tafu għal-iskrittura biżżejjed li jekk xi ħadd minna jiżgarra qegħdin hemmhekk biex iżommunna, ma ir-realtà hija hekk. Vers 3. Imma lanqas Titus li kien miegħi għalkemm Grieg ma kien imġiegħal ikun ċirkonċiż. Mela innotaw. Pawlu qed jibda diġà jitkellem fuq il-drawwiet Ludija. Ġiet jgħidilhom għalfejn intom qegħdin tkunu ċirkonċiżi. Jiena kelli lil Titus miegħi, dan ma ġiex imġiegħal biex ikun ċirkonċiż, dik kienet xi ħaġa li preparatna. Issa
iċ-ċirkonċiżjoni vera fejn qalli hija tal-qalb. Vers 4. U dan minħabba aħwa, arriqa, imdaħlin minn taħt li ndiesu biex ifixklu il-libertà tagħna li għandna fi Kristu Ġesu biex jitfawna fil-jasar li lilhom ma ċedejtix li noqogħdu għalihom. Le, lanqas għal ħin wieħed biex is-sewwa tal-Evanġelju jibqa' magħkom. Iżda dawk li kienu jridu li huma kienu jidhru li huma xi ħaġa, kienu x'kienu ma jimpurtanix, Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, ġifieri setgħu kienu gvernaturi, setgħu kienu terejiet, setgħu kienu malmin, huma x'inhuma, dawn ngħid jien li kienu jidhru li huma xi ħaġa ma żiedu xejn għalija. Iżda l-kuntrarju, meta raw li jingħata l-Evanġelju lil dawk li ma kinux ċirkonċiżi, bħalma ngħata lil Pietru l-Evanġelju lil dawk li kienu ċirkonċiżi, ġifieri hawnhekk qed jgħid Pawlu beda jagħti l-Vanġelu il dawk li ma kinux Lut. Bħalma Pietru kienet jagħti l-Vanġelu il dawk li kienu Lut. Għax għal dak li ħadem vers 8, għax dak li ħadem fis-sħiħ f'Pietru għall-appostolat ta' ċirkonċiżjoni ħadem qawwi fija għall-Ġentili. Okay? Mela jurina kif Alla jaħdem. Alla il-Pawlu batu għand il-Ġentili u lil-Pietru batu għand il-Lut. Sawnek kollu sew. U meta ġagbu Kefa jew Pietru u Ġwanni li kienu miżmumin bħala kolonni, għarfu l-grazzja li natatli tawni idejhom il-leminija lili u l-Barnaba biex nixxirku flimkien ħalli mmorru għand il-pagani u huma għand iċ-ċirkonċiżjoni. U qed jerġa' jirrepeti, qed jgħid mela lili birkuni u qalu li mela inti mur għand il-pagani jew għand il-Ġentili u aħna nibqgħu mal-Lut. Biss huma riedu li aħna niftakru fil-foqra ħaġa li wkoll kont nixtieq nagħmilha. Vers 11. Imma meta Pietru ġie Antiochija, żammejtlu f'wiċċu għax kellu ħtija. Għax qabel ma ġew xi ħud minn Ġagbu kiel mal-Ġentili. Imma meta ġew twarrab u nfired għax beża minn dawk taċ-ċirkonċiżjoni. X'inhi jgħid hawnhekk? Ġifieri jgħid Pietru ipokrita. Pietru ipokrita. Għax meta kien hemm il-Ġentili biss, poġġa bil-qedej ikoll magħhom u bħala Lut ma setgħux jagħmluha dik. Imma meta ġew il-Kristjani Ludin twarrab. U beda jżomm id-dekor, asma' aħna Lut ma niklux mal-Ġentili, u Pawlu qallu żammejtlu f'wiċċu, kellu ħtija. Vers 13, u Lut l-oħra kienu juru ħaġa boħra bħalu, ġifieri ipokriti wkoll. Li ħansitra wkoll Barnaba inġibet bil-wiri ta' ħaġa oħra tagħhom, iżda meta rajt li ma kinux jimxu dritt skont is-sewwa tal-Evanġelju, għadt il-Pietru qudiemhom il-koll. Jekk int li jintludi tgħix bħalma jgħixu l-Ġentili u mhux kif jagħmlu l-Lut, għaliex iġġiegħa lill-Ġentili jgħixu bħalma jagħmlu l-Lut. Mela tarawha, jiġifieri iż-żmien ta' li tgħix bħala Ludi kien spiċċa. Il-Kristjanità mhijiex estensjoni tal-Ġudejiżmu. Qed jgħidlu mela inti sewwa Ludi u ma tgħix bħala Ludi. Imma mbagħad meta jsalvaw il-Ġentili qed tgħidilhom tridu ssiru bħal Lut, tridu żommu di, tridu tagħmlu hekk, tridu tagħmlu ċirkonċiżjoni. Alla ma tistax tagħmel hekk, ipokrita. Mhux qed hawnhekk il-kelma, ma turi ħaġa boħra, ipokrita. Vers 15. Aħna li aħna Lut mit-twelid u mhux midimbin mill-Ġentili, billi nafu li l-bniedem mhux iġġustifikat bl-oppri tal-liġi, imma bil-fidi ta' Ġesu Kristu, aħna wkoll hemminna f'Ġesu Kristu biex inkunu ġustifikati bil-fidi ta' Kristu u mhux bl-oppri tal-liġi, għax bl-oppri tal-liġi ħadd ma jkun iġġustifikat. Tista' tkun iktar ċar. Jiġifieri hekk il-Lut qabel kienu hemm il-liġi u jekk niksirha rrid imur it-tempju b'sagrifiċċju biex il-qassis jagħmel sagrifiċċju għad-dnub tiegħi, għal-liġi li ksirt. Pawlu qed jgħid bil-liġi ħadd mu iġġustifikat.
Vers 17. Iżda jekk fil-waqt li nfittxu li nkunu ġustifikati bi Kristu, aħna nfusna ninsabu wkoll midinbin, mela Kristu u ministeru ta' dnub Alla ħares. Ġifieri Pawlu bħal dejjem joqgħod attent. Kull darba li jgħid li maħniex iġġustifikati bil-liġi, fl-istess ħin irid jgħidilna li ma jfissirx imma li issa aħna ħanejxu fid-dnub, ma jfissirx li issa aħna ħaniksru għan liġi, imma maħniex salvati għax tinsommuha, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk inħobbuh, ħanobduh. U dak li qed jgħid hawnhekk, ma jistax ikun jiena ngħid jien fi Kristu, ma nistax jiena nieħu sem mill-ħobs u l-frott tad-dilja li għandna fuq il-mejd hemmhekk. U waqt li qed niftakar fil-mewt ta' Ġesu Kristu li natfitni minn kull dnub, qed naħseb xi dnub ħanagħmel, ta' noħroġ minn hawnhekk, jew qed ngħix fid-dnub, okej? Pawlu jagħmilha ċara di. Vers 18, jgħid għax jekk jien nerġa' nibni dawk il-ħwejjeġ ġarraft, insir jien stess wieħed li jikser il-liġi. Għax jien permezz tal-liġi mitt għal-liġi biex ngħix għal Alla. Jien imsallab ma' Kristu, madankollu jien ngħix, imma mhux jien, imma Kristu jgħix fija. U l-ħajja li issa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi tal-iben Alla li ħabni u li tali l nnifsu għalija. Ma nwarrabx il-grazzja Alla, għax jekk il-ħaq jiġi mill-liġi, mela Kristu miet għal xejn. Aħsbuha daqsxejn, di qed jgħidha lill-Lut, qed jgħidha lill-Ġentili, qed jgħidha lilna l-koll. Isma', il-liġi sabiħa, fost ieħor qal il-liġi kienet l-allima tagħna li waslitna għand Kristu. Meta nirrealizzajna li konna f'ċirku ta' tikser il-liġi tagħmel sagrifiċċju, tikser il-liġi tagħmel sagrifiċċju, tikser il-liġi tagħmel sagrifiċċju, Kristu ħaliġna minn dan iċ-ċirku. Bħalma tilkom, ma jfissirx li aħna ma nżommux il-liġi, ma jfissirx li aħna ma nobdux dak li kiteb Alla fil-kelma tiegħu, imma mhux qed nagħmluh biex insalvaw, qed nagħmluh għax aħna salvati. Qed nagħmluh għax aħna imnatfin, għax dnubietna maħfur, qed nagħmluh għax aħna inħobbuh. Ajma. Bħalma tilkom, fl-ittra tal-Lut inħarsu lejn Ġesu bħala l-akbar u li huwa fuq kulħadd. Dak li tfisser meta Pietru qallu inti l-iben Alla, il-Kristu. Fem li Ġesu huwa speċjali u fuq kulħadd. Darb'oħra minn daw iż-żewġ tifrus hemm 7 affarijiet li naraw dwar Ġesu. Jekk tistgħu issibuhom waqt li l-ġimgħa fl-ewwel żewġ tifrus, mhux sorry, vers 2 u 3 hemm 7 affarijiet dwar Ġesu li l-ġimgħa d-dieħla nitkellmu fuqhom. Issa, ejja naħsbu daqsxejn. Ġesu li huwa dan kollu li semmejt jiena miet għalina fuq is-salib. Xerret demmu. Issa jekk inti tarfu bħala s-sultan, jekk inti tarfu bħala l-mulej, jekk inti tarfu bħala profeta, jekk inti tarfu li huwa l-iben Alla, jekk inti tarfu li huwa qassis, jekk inti tarfu bil-pittit li kollha għandu, imma timmissja waħda tkun tlift kollox. Jekk ma tarafx li Ġesu huwa s-sagrifiċċju għad-dnub tiegħek. Ġesu huwa s-sagrifiċċju għad-dnub tiegħek. U inutli x'temmen dwaru, inutli li temmen kemmu kbir, inutli li temmen li huwa Alla, inutli li temmen li hu sultan, jekk ma tinrealizzax u ma tindunax li Ġesu huwa s-sagrifiċċju tad-dnub tiegħek. Ġesu xerret demmu għalik. Tkun immissjajt kollox. Mela llum, aħna neħdu sem mill-ħobs u l-frott tad-dilja, ħejja nirringrazzjaw l-Alla li bat
lil Ġesu li huwa il-Kristu tagħna, li huwa l-qassis tagħna, li huwa s-sagrifiċċju tagħna għax bis-saħħa hekk aħna nubitna magħfura u salvati.